Il-Gvern se jkun impenjat biex ikabbar ix-xogħol f'Għawdex bi proġetti ġodda li mistennija jiġbdu iktar turisti u xogħol f'Għawdex stess. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt zjara li kellu f'diversi intraprizi żgħar li huma ta' mena, Farmers Food, Carefree Furniture u Udleb. Joseph Muscat spjega kif Għawdex huwa lok fejn jista' jiżviluppa f'turiżmu ta' kwalità u jattira niċċa ġdida ta' turiżmu fis-settur tal-agroturizmu li jagħti nix ġdid lill-ekonomija Għawdxija. One News ħal kummenti tal-Prim Ministru dwar is-settur tal-agroturizmu. Jien naħseb li b'mod partikolari f'Għawdex huwa il-messaġġ tagħna ta' xogħol f'Għawdex għall-Għawdxin. Ix-xogħol irid ikun produttiv. Ix-xogħol jkun produttiv mhux billi noqogħdu nħarsu l-affarijiet u nħalluhom jiżviluppaw għal rieħhom imma billi ninkoraġġixxu lis-settur privat. Il-messaġġ li qegħdin nagħtu huwa li fi żmien li ġej, fi żmien qasir il-Gvern ħajkollu policy dwar dan il-qasam sabiex jgħin l-intraprendituri li diġà qed juru interess kbir biex b'mod speċjali f'Għawdex imma anke f'żoni oħra tal-pajjiż nibdew nattiraw qasam ieħor ta' turizmu ta' kwalità. Waqt li kien Għawdex, Joseph Muscat semma l-laqgħa li kellu ftit tassijat ilu mal-President Franċiż François Hollande li wkoll esprima l-interess qawwi tiegħu fis-settur agroturistiku fil-Gżejjer Maltin. Joseph Muscat żied jgħid li Għawdex għandu diversi fatturi li jattiraw is-settur tal-agroturizmu fosthom in-numru kbir ta' farmhouses u distanzi qosra bejn post u ieħor li jagħmlu lill-Gżira Għawdxija destinazzjoni kompluta. Sadattant il-Prim Ministru faħħar is-sem tal-intraprizi żgħar li infiltraw kemm fis-suq Malti u dak internazzjonali. Wara din iż-żjara l-Prim Ministru kellu wkoll laqgħa mal-Kamra tal-Kummerċ Għawdxija li kellhom kliem ta' tifħir għal proġetti proposti mill-Partit Laburista. Il-Prim Ministru qal li x-xogħol f'Għawdex għall-Għawdxin kienet prijorità sa mill-ewwel ġurnata u spjega kif b'impenn mis-settur privat u l-Gvern se jiġu kreati numru ta' proġetti. Fost dawn issemmew każino li jattira swieq internazzjonali, l-iżvilupp ta' cruise liner terminal u agroturizmu f'Għawdex. Joseph Muscat qal li għalkemm se jkunu mnedija diversi proġetti, l-ambjent se jkun imħares mill-awtoritajiet bħal MEPA u spjega kif il-Gvern se jkun qed jieħu deċiżjonijiet li jistgħu jkunu diffiċli li iżda ħajjejnu tkabbir tax-xogħol f'Għawdex stess. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru kien hemm il-Ministru għall-Għawdex Anton Refalo, is-Segretarju Parlamentari Franco Merċieqa u d-Deputat Justin Caruana.